Immit moħbija li ħatfet il-poter u Prim Ministru li jisfen għad-daqqa ta' ħaddieħor. Deċiżjonijiet tal-pajjiż donnom mhux qed jittieħdu f'Kastilja imma minn x'imkien ieħor. Sostna dan l-editur tal-Gazzetta Malta Today Kerzansone brabta mal-abbozz ta' liġi imbuttat minn Robert Abela biex ibiddel il-mod ta' kif isiru l-inkjesti maġisterjali. Wasaħaq illi għal Abela l-effiċjenza japplika fejn jaqbel u insista li din l-effiċjenza kollha ma hija xejn ħlif attentat perikolus biex ixxekkel waħda mill-lodot li għandu ċittadin ordinarju biex jitlob investigazzjoni meta jħoss li hemm nuqqasijiet serji fl-amministrazzjoni tal-pajjiż. Kerzansone elenka numru ta' istanzi fejn il-gvern, kontrarjament għal din il-liġi, għadu ikkaxkar saqaj għal xhur twal fosthom biex jipproteġi l-ġurnalisti u brabta mal-liġi tal-ippjanar u l-kostruzzjoni. Sansone insista li l-effiċenza għal-gvern saba biss biex jipproteġi lill-ministri tiegħu u l-akkolti tagħhom anke jekk hemm suspetti serji ta' abbuż. U għassaħa illi numru kbir ta' każijiet ta' korruzzjoni ħasil ta' flus tixħimu frodi fil-konfront ta' diversi individwi li kienu jew ipoġġu madwar il-mejda tal-poter jew qrib ħafna tagħhom waslu sawn propju bis-saħħa tal-imsemmija inkjesti maġisterjali. Fil-waqt li insista li Abela uħud fil-gvern tiegħu ma talmu l-ebda lezzjoni mir-riżultat elettorali ta' Ġunju li għadda. Intant, f'analiżi separata l-istrateġista tal-aħbarijiet tal-Avin Malta Tim Diakono deskriva l-aġir ta' Abela bħala teddida fuq is-saltna ta' dritt. Għaliex Robert Abela ilu żmien jittanta jpenġi lilu nnifsu bħala vittma ta' pjan makabru bin-narrattiva tal-Prim Ministru kull ma jmur issir aktar perikoluża. Bosta, inkluż biċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jisqu lill-Prim Ministru Robert Abela u l-akkolti tiegħu jinsabu taħt pressjoni enormi kif wara snin ta' governanza ta' klientelizmu u abbuż faċċat ta' poter issa qed iħossu li tal-ġustizzja tibda tilħaqhom.